Il-bini għoli u l-arti huma żewġ affarijiet li ftit għandhom x'jaqsmu flimkien. Però se jirnexxiela tiġborhom flimkien inizjattiva tal-Gvern. Dan wara li l-Kabinett approva twaqqif ta' fond li se jkun immexxi mill-Kunsill Malti għall-Arti u mħallas minn żviluppaturi li jieħdu permess mill-MEPA. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon spjega lan ta' dan il-fond il-ġdid. Terinna meta għamilna dik il-policy li għandu jkun hemm kontribut anke lis-soċjetà. U dan il-fond huwa preċiż biex jinkoraġixxi artisti Maltin u Għawċin li jistgħu jagħmlu bla dubju kontribut, jista' jkun fil-proġett innifsu, jista' ma jkunx fil-proġett innifsu. Dan ifisser li anke l-awtorità tal-ippjanar se tkun involuta fil-promozzjoni li qed tingħata kontinwament lit-talent u l-kultura Maltija, kif spjega l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici. U b'dan il-mod se nkunu qed naraw illi anke l-MEPA qed tgħin biex din il-kultura tkompli tikber u dawn l-inizjattivi jkomplu jiffjorixxu. Fil-fatt il-MEPA se jkollha sem kruċjali f'dan il-fond artistiku e kif se tkun ili tiddeċidi kemm għandu jsir ħlas mill-iżviluppaturi. Ħlas jvarja bejn 25,000 euro u 100,000 euro. Il-fond artistiku li se jitmexxa mill-Kunsill Malti għall-Arti mhux se jkun qed jintrabat fuq kif jintużaw il-flus e kif l-għażliet huma diversi. U allura bis-saħħa ta' dawn il-flus inkunu nistgħu nagħmlu fondi ġodda li jkomplu jtejbu s-settur kulturali. S'issa mhux qed naraw li nagħmlu sarima mal-fond, ġifri bil-fors hekk jew bil-fors mhux hekk, wieħed ikun hemm it-talbiet u wieħed jevalwhom